Anzjani li jiddeċiedu ibijaw id-dar tagħhom biex jixtru proprjetà iżgħar bħal first time buyers mhux se jħallsu it-taxxa tal-boll. Din il-kategorija ta' persuni bi gvern ġdid Laburista se jkunu meqjusa wkoll first time buyers fejn tidħol it-taxxa tal-boll. Dan tħabbar mill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'intervista li kellu fil-Mellieħa bħala parti mill-kampanja elettorali għall-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju li ġej. Niftakar kont ħażżist naqra ta' nota u baqa' ġewwa moħħi wkollu meta konna din inħarbxu dan il-manifest. Attara, ma tkunx idea tajba kieku lil dak l-anzjani illi se jkunu qegħdin ibijaw id-dar tagħhom biex jixtru proprjetà iċken, inġibuhom eliġibbli wkoll għall-iskema tal-first time buyers u nifrankawlhom it-taxxa u llejla bi pjaċir inħabbar illi jekk ningħataw il-fiduċja fit-30 ta' Mejju dik il-proposta se tkun waħda mill-miżuri fil-manifest elettorali u se nkunu qegħdin inwettquha. Il-Prim Ministru spjega li din il-miżura se tidħol taħt l-iskema Our Next Home, din se tolqod ġenituri b'aktar minn wild wieħed kif ukoll għal persuni jisseparaw jew jiddivorzjaw. Permezz din l-iskema dawn il-kategoriji differenti ta' persuni jistgħu jiffrankaw sa 15,000 euro flas ta' boll meta jixtru proprjetà ġdida. Fl-istess intervista l-mexxej Laburista ħabbar ukoll proposta ġdida għas-self-employed permezz tal-iskema SME Boost, investiment ta' aktar minn 20 miljun euro fis-sena favur is-self-employed jew aktar minn 100 miljun euro tul il-5 snin li ġejjin. Spjega bħalissa is-self-employed ħallsu rata ta' 15% filwaqt li l-ħaddiema impjegati ħallsu rata effettiva ta' 10% minħabba li parti mill-pis tinġar minn ħaddimhom. Intqal kif din l-iskema ġdida self-employed se jibqgħu iħallsu ir-rata ta' 15% iżda se jingħataw cash grant biex ir-rata effettiva tagħhom tinżel għal 10%. Dan ifisser sosten ta' 5% fuq il-paga tagħhom. Dr. Abela spjega f'permezz ta' din l-iskema persuna self-employed jista' jiffranka sa 1,450 euro fis-sena, filwaqt li fuq leġislatura sieħa wieħed jista' jiffranka sa aktar minn 7,000 euro. Hawnhekk Dr. Abela innota d-differenza bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Il-Prim Ministru innota kif il-Partit Nazzjonalista qed wieħed kollox lil kulħadd waqt li ħareġ b'costings żbaljati. Fakkar kif il-Partit Nazzjonalista bil-costings tiegħu żgarrab 250 miljun euro. Ara kif qatt tista' tkun kredibbli meta tagħmel dan it-tip ta' żbalji. U dan jolqtu direttament il-kwistjoni tal-kompetenza u tal-kredibilità. U bħal dal-episodju goff ta' dalodu se jkollna aktar x'nitkellmu dwarhom. Issa da filgħodu stennewhom, ma da filgħodu stennewhom ħerġgħu għedu kollox lil kulħadd. Jekk hux imussux il-vatt u jekk xi ħajmissu l-corporate tax rate, ibqa' ċertu żgur se jwedu kollox lil kulħadd. Ħaġa waħda ma jistgħux iwedu, il-kredibilità u l-kompetenza li se jwettqu u li għandhom il-kapaċità li jibbilanċjaw il-kodba tal-gvern. Fl-eluq tal-intervista tiegħu il-Prim Ministru fakkar kif kull elezzjoni tibda xejn b'xejn waqt li kulħadd għandu jżomm saqajh mal-art.